il komissarju tal-Polizija, Angelo Gaffa, għadu ma sabx ħin mux biss l intervista ma' Net News, izda tal-inqas id-dicenza li titlu il pozizjoni tijaw biex jikteb formalment jilqax qax li stedina jew le. Aktar minn xar ilu, Net News tirel l-għol uffiċjal fit-dan il korp tal-Polizija l-intervista one on one dwar l iżviluppi brabta fost oħrajn pal iskandlu tal-isptarijiet u diversi skandli oħrajn li seħħu fl-istess periodu kemilu fil-karigaw kollu fid-dal tal-fatt li l-ura fl-2020, Angelo Gaffa publikament kien għal li kien se jkun miftuħ għal medja lokali bl istess smoti li l-eks komissarju tal-Pulizija John Rizzo kien ikun disponibli. Dan kif Rizzo kien kollu medja tal-laqqa fil-ġimma bħala media briefing fejn kien jgħati rendi kont ta' ta' kollu illi kien jtijġri. Gaffa kien saħa propju li kien se jimxie bl-istess pass, ma' kollu dan kien kasta parolisi. U fatti, no. Bosta u ma dawk il-li għet jistaksu għall-marraġuni il-Komissarju tal-Polizija f'diversi f-diversi kazi ta' importanza u sensittività speċjali għazel il-li hu pass l-ura. Minnflok beda l-investigazzjonijiet u mod separat, allegatament, id-deċida li u għallarija u jistenna l-ezitu tal-inkjesti maġisterjali. Diversi esperti s li dan u għanu għans mid doveri tijaw. Iżda, armenek, għazel il-li jahrab mid-domandi tal-ġurnalisti mistoqsijiet poplu malti u għawċi għandu dritt ikun jaf it-weġbiet tagħhom nam dawl tal-arma illi u jir-reprezenta. Fit aktar minn ġimgħa bogħod mill-aħħar tas-sena u l-poplu għadwet jistenna.